Matul il-jum ta' tlieta l-ex-deputat nazzjonalista Richard Muscat ippreżenta l-ktieb il-ġdid tiegħu lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, ktieb intitolat Kartolini minn Ħajti. Richard Muscat hu simbolu tal-libertà tal-espressjoni u l-ġlieda għad-demokrazija u dan l-element ġie espress b'mod qawwi anke f'dan il-ktieb. Muscat kien simbolu tal-libertà tal-midja fis-snin 80 meta kull ma kien jeżisti kien ix-xandier taħt il-kontroll tal-Partit Laburista u minħabba dan il-fatt Richard Muscat ma setax ixandar minn Malta. Difin akadami kien taħt l-inkarigu sabiex imur sqallija u xandar il-fatti minn hemm. Muscat regolarment kien iwassal l-aħħar żviluppi politiċi matul is-snin 80 kif ukoll ixandar il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista, perjodu li fih il-Partit Nazzjonalista kellu biss gazzetti. Richard Muscat spiċċa żiljat fi sqallija bejn l-1981 u l-1987 kif u kien ixandar il-messaġġi tiegħu permezz tal-istazzjon Studorama f'Ragusa. Imbagħad meta kien ġie lura Malta u għamel ukoll 6 snin iservi bħala l-membru parlamentari. Waqt il-preżentazzjoni tal-ktieb Bernard Grech irringrazzjah għax-xogħol kollu li għamel kemm għall-partit kif ukoll għall-pajjiżna, filwaqt li Richard Muscat irringrazzja l-kap tal-Partit Nazzjonalista tax-xogħol li qiegħed ikompli jagħmel lill-partit favur id-demokrazija.